Raġel inġabar mill-pulizija biex jgħin fl-investigazzjonijiet wara allegatament ħittendran li ġrat fejn Bigi fil-Kalkara. Kien għal-ħabta ta' satejn ta' wara nofsinhar meta l-pulizija ġiet informata li 5 karozzi intlaqtu minn karozza oħra li baqgħet sejra. Uħud mill-karozzi sofru ħsarat estensivi u nifhmu li l-karozza li daħlet ġo fihom kienet ta' lewun aħmar minħabba s-sinjali taż-żeba li ħallit fuq il-karozzi li laqtet. L-impatt kien tant qawwi l uħud mill-karozzi iċċaqalqu minn fejn kienu pparkjati filwaqt li l-karozza li allegatament instaqet mir-raġel li laqat il-5 karozzi ħallit warajha wkoll wieħed mill-fanali. Fuq il-post kien hemm is-sidien tal-karozzi uħud minnhom impjegati ta' Heritage Malta li ħarġu maħsuda minn fuq il-post tax-xogħol li jinsab ftit metri l-bogħod. Jiena naħdem Heritage Malta hawnhekk Bigi l-Kalkara għadni kemm ħriġt mix-xogħol xi 20 minuti ilu u sibt il-karozza hekk. Ma nafx ġara, s'issa ħadd ma qal li sema xejn u qed nistenna daqsxejn biex nara x'jista' jsiru. Ovvjament għandi qata fuqi, bdejt niċċekkja kux il-karozza tiegħi, bdejt niftaħha nara kux tiegħi imma tiegħi. Żewġ nisa Russi oħra bit-tfal deru maħsuda hekk kif ħarġu minn Esplora u sabu l-karozza milquta. Intant minkejja li bosta kienu dawk li tkellmu ma' One News u qalu li ma semgħu xejn, jidher li kien hemm persuna li lemħet il-karozza li laqtet il-5 karozzi tibqa' sejra u ħadet id-dettalji tal-pjanċi tal-karozza. Din l-informazzjoni jidher li ntużat mill-pulizija biex waslu għal min allegatament ħabat u baqa' sejjer. Allegatament il-karozza tar-raġel li daħal f'5 karozzi instaqet għal ftit metri u tħallit waħedha ftit il-bogħod minn fejn seħħ il-każ. Dan l-istazzjon huwa informat ukoll li l-pulizija wettqet breathalyzer test fuq ir-raġel li allegatament wettaq il-ħittendran u dan irriżulta fil-pożittiv.